Sigħat biss wara illi l-Gvern ħabbar pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika biex tgħin lill-pajjiż joħroġ mill-pandemija COVID-19, aħna żorna t-toroq tal-Belt Valletta biex nieħdu ir-reazzjonijiet tal-pubbliku. Spikat il-frażi laqat lill-kulħadd. Il-poplu Malti wawċi jidher li huwa ottimist u pożittiv dwar il-pjan tal-Gvern għal riġenerazzjoni ekonomika biex tgħin il-familji u n-negozji. One News niżel fit-toroq tal-Belt biex jieħu l-ewwel reazzjonijiet lill-pubbliku dwar dan. Il-kummenti kienu diversi fuq miżuri illi se jolqtu lin-nies b'mod pożittiv. Il-voucher importanti. Il-voucher importanti żgur immens. Hija inċentiv, u għajmin xaġa żgħira ma. Le, jiena ħanajdlek m'għandix ingergar lavorja bil-pensjoni ma xi kultant meta imma ġifieri dejjem għamlu ġid. Il-pjan li l-Gvern ħabbar it-tnejn fil-għaxija jkompli jinċentiva l-bżulija, partikolarment f'dawk in-negozji li kellhom jalqu tul il-pandemija. Minkejja dan il-familji tagħna xorta ma natawx il-ġemp u dan inħass fil-miżura ta' tnaqqis ta' 7 ċenteżmi fil-prezz tal-fuel. Ma nsux imma tfal tiegħi tajjeb ukoll u naħseb u li tifranka ftit u ftit minna u kollox jgħallem. Jolqotni wkoll jum dak jolqotni wkoll speċi kull jum niġri bil-karozza wkoll. Tantx nużawha x'aħna jisnanzja speċjalment fil-għaxija ma tantx noħorġu b'tal-linja nużawha ħafna imma xorta. Tallem. Hekk m'għandix għalija tfalu. Hawnhekk spikat ukoll is-sens ta' solidarjetà u responsabbiltà tal-poplu fil-konfront tan-negozji mill-quta u laqgħu il-koll il-fatt li dan il-pjan iffoka fuq il-qawmien mill-ġdid tal-operat tagħhom. Ġbitni wkoll jiena il-ħwienet li pereżempju restorants u hekk se jnaqsulhom 3 xhur mill-ammont tal-kont tad-dawl. Dik ġbitni għax tgħinhom. Laqti tajjeb għall-negozjanti u kollox għax msiken kienu magħluqin. Ġobni ħafna naf li għajnuna kbira għal kull wieħed waħda minna, kulħadd naħseb sofra f'din il-pandemija, ma naħseb kienet pożittiv ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.